Insellmulkom. Kollegament dirett mir-rotunda arċipretali ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex qed nilqgħukom għal din ix-xandira li fija sejrin inwasslu l-ordinazzjoni presbiterali ta' Patri Etienne Gilson, Franġiskan konventwal, kif ukoll ta' Djaknu Andrew Grima mill-parroċċa ta' San Lawrenz. Din l-ordinazzjoni qiegħda ssir fir-rotunda ta' Tax-Xewkija propju biex jiġu rispettati il-protokolli marbuta mal-COVID-19. Diġà f'Awwissu li għadda assistejna f'dan l-ispazju kbir, l-iktar knisja spazjuża fid-Djoċesi ta' Għawdex, għal konsagrazzjoni episkopali tal-Isqof ta' Għawdex, Anton Tewma, illi propju l-lejla se jkun qiegħed imexxi l-ewwel ordinazzjoni presbiterali tiegħu, l-ewwel darba bħala raj tad-Djoċesi ta' Għawdex li se jkun qiegħed jordna żewġ saċerdoti, wieħed saċerdot djoċesan u l-ieħor membru ta' ordni reliġjuż imma residenti f'waħda mill-komunitajiet reliġjużi f'Għawdex. Għalhekk nilqgħukom tassew magħna eżies illi qegħdin issegwuna bid-diversi mezzi differenti. Dawk li jinsabu maqudin magħna permezz tal-medja soċjali ta' Djoċesi fuq YouTube u fuq Facebook. Dawk li jinsabu maqudin magħna permezz ta' Shake Television, ta' Radio Marija, jew permezz ta' radijiet parrokjali u medja oħra illi tinsab maquda magħna fosthom newsbook.com.mt. Dan huwa mument ta' talb għalhekk ejjew nitħeġġu kif se tenna wkoll il-liturġija tal-lejla sabiex nitolbu għal dawn iż-żewġ ħutna. Diġà mill-bieraħ fil-għaxija il-velja li nżammet fil-katedral ta' Għawdex ħejjitna bit-talb għal dan il-moment tas-sew għażiż għall-Knisja lokali. Imma issa wkoll huwa l-mument illi fil-qalb tagħna inġorru b'mod speċjali lil dawn iż-żewġ ħutna illi ir-raj it-tajjeb, ir-raj is-sabiħ qiegħed jistedinhom biex jixxierku miegħu fil-ministeru tiegħu tar-raj tal-Knisja, tal-poplu ta' Alla, imma tal-umanità kollha. F'din iċ-ċelebrazzjoni kif mistenni se jieħdu sehem diversi saċerdoti, mhux biss mill-kleru Għawdxi, imma wkoll mill-ordni Franġiskan konventwal. L-ordni li minnu jagħmel parti wieħed miż-żewġ ordinanti. Ordni li għandu wkoll il-preżenza tiegħu fid-Djoċesi ta' Għawdex, il-kunvent fil-Belt Victoria, kunvent ta' San Franġisk. Il-qudiesa bil-liturġija tal-lejla u r-rit tal-ordinazzjoni se tkun annumata bil-kant mill-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Il-qudiesa li se tiġi esegwita hija Misericordja, kompożizzjoni ta' Dun Joseph Kurmi għal ġublew tal-ħnina fl-2016. Okkażjoni ta' ferħ, mhux biss għall-familja ta' Andrew u Etienne, imma għall-poplu Nisrani kollu, għaliex Alla qed jibatlu żewġ presbiteri oħra biex jaqduh bix-xandir tal-kelma u biċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti. Dawk li ser jiġu ordnati presbiteri huma Etienne Gilson mill-Ordni Franġiskana Konventwali u Andrew Grima mill-Parroċċja ta' San Lawrenz. Il-qofol taċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-Ordni Sagri u t-tqijjejt tal-idejn mill-Isqof flimkien mat-talba konsagratorja li hi talba twila lil Alla sabiex jissawwab id-don tal-Ispiritu Santu meħtieġ għal qaddi tal-Ministeru tal-Presbiteri. Ma dan ir-rit jintużaw simboli oħra biex ifissru aħjar l-identità u l-missjoni tal-Presbiteri. Il-vestizzjoni tal-abiti presbiterali li huma l-istola u l-pjaneta, id-dilka tal-idejn biż-żejt imqaddes tal-Griżma, l-għotja tal-ħobs u l-imbit u l-bewsa tal-paċi mill-Isqof lis-saċerdoti ġodda. Hekk ninġabru flimkien biex ngħixu din iċ-ċelebrazzjoni bil-ferħ
u bispirtu veru ta' talb. Smajna hemmhekk l-introduzzjoni mill-animatur, is-seminarista Fabio Cini, introduzzjoni li diġà tatna is-sens ta' dan ir-rit li se nassistu għalih il-lejla. Id-dilka biż-żejt u tqejt tal-idejn huma ċentrali għal dan il-moment tal-ordinazzjoni. U għalhekk ejjew nidħlu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi flimkien mal-kor inkantaw l-ewwel innu l-ispirtu tal-mulej qed jistrieħ fuq.
Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti eżies, inġbarna l-lejla flimkien biex nilqgħu id-doni ta' Alla. Hija grazzja kbira għalina l-koll. Mhux biss għal Andrew, għal Etienne u għall-familji tagħhom, mhux biss għad-djoċesi tagħna, mhux biss għall-patrijiet konventwali Franġiskani, imma għal kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew nitolbu lil Mulej biex niftħu qalbna beraħ, ħalli nilqgħu id-doni tiegħu u jagħtina sens kbir ta' gratitudni, sens kbir ta' umiltà, sens kbir ta' aċċettazzjoni ta' xulxejn, ta' mħabba lejn xulxejn u sens kbir ta' rikonċiljazzjoni. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-Mulej u ma' xulxejn, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna, imma ejjew narfu wkoll li l-Mulej jilqana l-koll kif aħna. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Gloria lill-Alla fil-għoli ta' smewiet. Gloria
nitolbu. U Alla, Int għamilt lill-ibnek il-waħdieni il-qassis il-kbir u ta' dejjem. Għati l-għajnuna lil dawk li huwa għażel bħala ministri u amministraturi tal-misteri tiegħek biex jaqdu bil-fedeltà kollha l-uffiċċju li huma aċċettaw. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-qari li se nisimgħu jixxandar lilna fil-liturġija tal-kelma fil-parti l-kbira tiegħu huwa meħud mill-liturġija tal-lum, il-ġimgħa, fir-raba' ġimgħa tal-Għid. L-Atti tal-Appost li nisimgħu lil Pawlu illi ixandar il-qawmin ta' Kristu mill-mewt. Taqra Kler Gallejja. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien huwa u jitkellem fis-sinagoga ta' Antjokja ta' Pisidja, Pawlu qal: Ħuti u li tabra u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla, lilna bagħata Alla l-aħbar ta' dik is-salvazzjoni. In-nies ta' Ġerusalemm u l-kapijiet tagħhom ma rfux lil Ġesu u anqas ma fehmu kliem il-profeti li jinqraw kull nhar ta' Sibt. Madankollu temmewhom huma stess billi kundannawh għall-mewt. Għalkemm ma sabux fuq xi setgħu jagħtuh il-mewt, talbu lil Pilatu biex ineħħilu ħajtu. U meta temmew dak kollu li kien miktub fuqu, niżluh mis-salib u qegħduh f'qabar. Imma laqajmu mill-imwiet għal ħafna jiem baqa' jidher lil dawk li kienu jitilgħu miegħu mill-Galilija lejn Ġerusalemm u li issa huma xhieda tiegħu quddiem il-poplu. U għalhekk aħna qegħdin hawn biex nagħtukom l-aħbar li l-weda li Alla kien għamel lill-missirijieta temma għalina li aħna wliedkom billi qajjem lil Ġesu mill-imwiet kif hemm miktub fit-tieni Salm. Ibni, int jien illum nissiltek. Il-kelma tal-mulej. Kelma li tinstema tant f'din il-liturġija tal-ordinazzjoni hija meħuda mis-Salm 39. Hawn jien ġej mulej nagħmel irida tiegħek kif se nkantaw flimkien mal-kor.
Giustizia tieg in Habar, Shofti Amaza Bichmaluha, Twarram Shwitchek Fui Muleya, Bin Habar Hninak Biratik, Auni Jay, Amulei, Nameli Ridatik, Auni Jay, Amulei, Hani Silmi Nismotket. Waħda mill-isba' eżortazzjonijiet li nsibu fil-Bibja lill-Presbiteri tinsab fl-ewwel ittra ta' San Pietru li ħeġġeġ lill-Presbiteri biex Qari jieħu mill-ewwel ittra ta' il-merħla San Pietru bħal Kristu. Apostlu. Eżis, nitlob lil presbiteri li hemm fostkom. Bħala presbiteru jien ukoll u xut ta' tbatijiet ta' Kristu u bħala wieħed li għandu sem mill-glorja li għad trid tidher. Irow il-merħla ta' Alla f'data fidejkom. Ħudu ħsieba, mhux bil-fors, imma minn qalbkom, kif irid Alla. Mhux għal qliħbax, imma bil-ħeġġa tal-imħabba. Mhux bħalli kieku taħkmu bil-qawwa fuq dawk li messewkom b'xortikom, imma billi tkunu eżempju tal-merħla. Imbagħad, meta jidher ir-raj il-kbir, tiksbu l-kuruna tal-glorja minsuġa minn wart li ma jidbilx. Il-kelma tal-mulej. U dak kien is-seminarista Matthew Bajjada illi ftit ta' xurilu ġie istituit bħala lettur fid-Djoċesi ta' Għawdex illi xandrilna it-tieni qari. Ejjew mal-kor issa nilqgħu il-kelma ta' Ġesu fil-Vanġelu, Vanġelu tal-ġurnata meħud mill-Ġwanni kapitlu 14 billi nkantaw l-Alleluja waqt li wieħed miż-żewġ djakni jieħu l-Evanġelarju u fuq l-ambone sabiex minnu ixandrilna il-kelma ta' Alla. Jiena u il-verità u l-ħajja, jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwat. Emmnu f'Alla u emmnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet. Li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u nħejjilkom post, nerġa' niġi biex neħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U triq għal post fejn sejjer ta' fuqha. Tumas qallu: mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier
jekk mhux permezz tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa sabiex nirċievu il-barka tal-kelma tal-Alla. Iż-żewġ diħakni l-lejla li qegħdin jakkumpanjaw lil Monsinjur Isqof f'din iċ-ċelebrazzjoni huma Mark Xikluna, Kapuċċin li għadu kemm xandar il-Vanġelu u Jean-Claude Xkembri mill-parroċċa taż-Żejtun. Dawn se jiġu ordnati presbiteri fit-8 ta' Mejju li ġej fl-Arċidjoċesi ta' Malta mill-Arċisqof Ġarġ J. Xikluna. L-Isqof issa birek lil miġama preżenti u allura lilna wkoll bil-kelma ta' Alla l-Evanġelarju li issa jitqiegħed lura f'postu biex nidħlu bil-mod il-mod għar-rit tal-ordinazzjoni. L-ewwel parti tar-rit hija l-għażla tal-kandidati jiġu majta l-ismijiet tagħhom u jwieġbu minn issa l-hawnjien tagħhom. Nisimgħu li djaknu isejjaħ bisimhom liż-żewġ ordinandi. Jirsqu dawk li se jkunu ordnati presbiteri. Etienne Gilson tal-Ordni tal-Franġiskani Konventwali. Hawnjien. Andrew Grima mill-Parroċċja ta' San Lawrenz. Hawnjien. U issa se jsir dialogu qasir imma sinifikattiv bejn l-Isqof u r-rettur tas-seminarju. Titlob minnek li inti tordna lil dawn ħutna għal-ħidma tal-presbiterat. Taf jekk jistħoqilhomx? Jiena nixed li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fi dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom u minn dan kollu instab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Bl-għajnuna tal-mulej u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu aħna nażlu lil dawn ħutna Andrew Grima u Etienne Gilson għall-ordni tal-presbiterat. Irroddu ħajr lill-Alla. Ekku dik il-mistoqsija u tweġiba sinifikattiva ħafna bejn l-Isqof u r-rettur illi fisem il-poplu kollu tal-Alla u fisem il-Knisja li għamlet l-istħarriġ tagħha jagħti kelma illi dawn iż-żewġ ħutna huma mħejjija għal dan l-ordni ġdid li se jirċievu fl-ordni sagri. U issa jew nisimgħu l-kliem mimli jerf tar-raj spiritwali tad-djoċesi tagħna l-Isqof Anton Tewma. Din hija l-ewwel ordinazzjoni presbiterali tiegħu. Aħna nafu illi fil-ħajja il-fiduċja u t-taħwit fil-qalb, il-qtuħ tal-qalb, jimxu kontra xulxejn. Jekk kient qalbek maqtuwa, għax m'għandikx fiduċja. U jekk għandek il-fiduċja, m'intix qalbek maqtuwa. U Ġesu jkellimna propju fuq dawn iż-żewġ emozzjonijiet tant preżenti fl-esperjenza tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Tħallux qalbkom titħawwad. Emmnu fija il-fiduċja illi tirbaħ li teleb il-qtuħ ta' qalb. U dejn Ġesu ma jgħidix biss lilna biex jallimna, imma jgħidilna frott l-esperjenza tiegħu stess. Alla magħmul bniedem. Il-Vanġelu ta' San Ġwan innifsu jgħidilna li quddiem ix-xena ta' ħabibu Lazzaru mitfun wara blata fil-qabar wara 4 ijiem ħass qalbu titħawwad. Imma dritt wara Ġesu jirreaġixxi billi ħares lejn is-sema u lil missier jgħidlu jien naf li inti tismani. It-taħwit tal-qalb u l-fiduċja.
Hekk ukoll fil-ġnien taż-żebbuġ. U fl-istess sikla li għamel mal-ħbib tiegħu dejjem fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Ħass qalbu titħawwad u jdur fuq id-dixxipli tiegħu jgħidilhom wieħed minnkom se jitħak bija. Wieħed minnkom se jbeni. Imma dritt wara Ġesu li l-istess Ġuda jgħidlu mawr dak li għandek tagħmel għamlu. Dritt wara Ġesu idur lejn il-missier jgħidlu din hi s-sija dan hu l-mument tal-glorifikazzjoni li fih inti ser tkun glorifikat u li fih jiena wkoll ser inkun glorifikat. Allura għandna dawn iż-żewġ movimenti tant importanti fl-esperjenza tal-ħajja tagħna umana li ngħixuhom kuljum iktar minn darba. It-taħwit tal-qalb, il-qtuħ ta' qalb, l-inċertezzi u min-naħa l-oħra il-fiduċja, it-tama nisranija. Dak li jgħid Ġesu fil-Vanġelu tal-lum huwa it-testament tiegħu. Ninsabu fl-aħħar ikla wara li Ġesu jaħsel riġlejn id-dixxipli. U dak li Ġesu jgħid lid-dixxipli qiegħed jgħidu lilna wkoll illejla. Fuq xiex se nibbażawha il-fiduċja. Fuq ix talab lid-dixxipli jibbażaw il-fiduċja tagħhom. Għax mhix fiduċja għamja. Jgħidilhom fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet. Sejjer biex inħejjilkom post. X'inhi din id-dar tal-missier? Fil-Vanġelu ta' San Ġwan din id-dar tal-missier mixajr it-Tempju ta' Ġerusalem. F'kapitlu 2 insibu lil Ġesu li jgħid inwaqqa din id-dar tal-missier dan it-Tempju u nerġa' ntellu fi 3 ijiem. U Ġwan jgħidilna kien qiegħed jirreferi għal persuna tiegħu, għal ġisem tiegħu. It-Tempju tal-ġebel, id-dar ta' missieri ġiet sostitwita, ġiet mibdula fl-istess persuna ta' Ġesu. Mena fi kliem ieħor Ġesu qiegħed jgħidilna li fil-persuna tiegħi, fil-persuna ta' Ġesu, hemm post imħejji għal kull wieħed u kull waħda minna. Fil-qalb mimlija maħabba ta' Ġesu, hemm post għalik, hemm il-post tiegħek. Tħallix qalbek titħawwad. U allura jagħmel sens illi Ġesu preżenti illum fil-Ministru ordinat, fis-saċerdot. Ikompli iwassal din l-aħbar tajba. Ikompli jgħaddi din is-sensazzjoni pożittiva, din l-esperjenza ta' ottimizmu lil bniedem tal-lum, b'mod speċjali fid-dinja li qed ngħixu fiha, fejn it-taħwit tal-qalb mhux xi ħaġa rari, anzi bil-maqlub. U għalhekk il-preżenza llum tagħna s-saċerdoti u l-preżenza llum iktar u iktar ta' dawn iż-żewġ żgħażagħ illi qegħdin joffru lilhom infushom il-persuna tagħhom mhux minn jeddhom imma bħala risposta għas-sejħa ta' Ġesu, bħala risposta għal vokazzjoni qegħdin joffru il-persuna tagħhom biex juru lil bnedmin, juru lil kull bniedem li jiltaqgħu miegħu fil-ħajja illi għandu postu fid-dar tal-missier, għandu postu fil-qalb ta' Ġesu. Allura hemm bżonnu is-saċerdot. F'dinja mimlija b'1000 tejb u 1000 mod ta' kif tkun professjonista, f'dinja fejn dak li hu spiritwali, fejn dak li hu ta' Alla u imħolli
mhux fit-tien u fit-tielet, imma iktar lura fil-postijiet. Iktar minn qabel fid-dlam li ngħixu fih, inħossu l-bżonn ta' persuni illi jagħtu t-tama, li jagħtu d-dawl, li l-bniedem tal-lum maħkum mill-kompetizzjoni, maħkum mill-inċertezza jekk jasalx jew le, maħkum mill-biża tal-futur. Biżejjed insemmu ftit eżempji prattiċi. Il-biża ta' tfal u mawġejjin l-eżamijiet, jidħlux l-università jew le, mod speċjali din is-sena, sena jekk komplikata. Il-biża tal-arajjes, jekk jibqgħux fidili tas-sew lejn xulxejn. Il-biża tal-ġenituri, x'se jiġri minn uliedhom. Il-biża tal-anzjani li jistgħu jiġu rifjutati, imwarba fil-ġemp. Qed ngħixu f'dinja ta' inċertezza. Imma f'dan id-dlam jinħass iktar il-bżonn ta' persuni li f'isem Ġesu, fil-persuna ta' Ġesu ir-ras, wiċċhom minn quddiem, mhux f'isimhom, f'isem Ġesu, jagħtu tama, jagħtu dawl, jagħtu xaq ta' dawl kif wieħed jista' jagħmel pass iktar il-quddiem fil-ħajja. U bir-raġun Ġesu jgħid jiena hu t-triq, jiena hu s-sewwa, jiena hu l-verità, jiena hu l-ħajja. Kieku jkollna nieqfu nirriflettu ftit, m'għandux ma nindunaw li t-triq isserviva biex tmur x'imkien u biex tasal x'imkien, ma fl-aħħar mill-aħħar it-triq isservi l-iktar biex tasal lura d-dar. Id-dar. Fejn hi d-dar tiegħek? Fejn tħossok żgur? Fejn tħossok imgeżwer mill-protezzjoni tal-affettività u tas-sħana ta' dawk ta' madwarek? Fejn tħossok fis-sikurezza minn tgħix fil-periklu jekk mhux fil-qalb ta' Ġesu? U Ġesu innifsu li huwa d-dar, id-dar tal-missier, huwa l-istess triq li twassal għandu. Il-kelma tiegħu jekk nimxu fuqha hija dawl għal passi li aħna nagħmlu kull jum, kull mument fil-ħajja. Niġu affaċċjati kontinwament b'għażliet u b'deċiżjonijiet li rridu nagħmlu ħafna drabi ta' malajr. Fuq liema kriterji nimxu, x'jimmotivana biex niddeċiedu. Jekk ikun Ġesu it-triq, iwa, dik l-għażla tagħna twassalna d-dar. Għax Ġesu huwa it-triq li twassal għal verità. Għal verità. X'inhi l-verità? Li aħna qegħdin ngħixu il-verità, li aħna ser nibqgħu hawn fid-dinja il-verità, li aħna naħdmu nistinkaw u dak li qed naħdmu għalih se nibqgħu ngawdu għal dejjem hawnhekk f'din id-dinja, dik hi l-verità. X'inhi l-verità? Li iktar ma jkollok iktar tkun importanti? X'inhi l-verità? Li iktar ma tikber u tikkontrolla u tkun prepotenti, iktar ikollok valur fil-ħajja? Jew il-verità ta' Ġesu? Jew il-verità tal-imħabba, tal-ħnina, tal-mudrija, tal-maħfra, tal-umiltà? Il-verità li tagħtina l-ħajja tas-sew. X'inhi l-verità li ġie waslilna Ġesu fi ftit kliem li jien tu jien li aħna l-koll narfu li aħna uliet u li hu missier, Alla tagħna u missier. U allura l-aħna uliet għandna post fid-dar tal-missier, għandna post fil-qalb tal-missier. Tkun ġrat xi ħaġa kbira, xi ħaġa straordinarja, xi ħaġa tal-biża'. Jekk int missier, twarrab minn qalbek lil wieħed jew lil waħda minn uliedek. Tkun ġrat xi ħaġa li m'għandix tiġri. Għaliex? Għax aħna magħmulejn fuq ix-xbija tal-missier. U l-missier ma jwarrab il-ħadd, ma jbarri lil ħadd mill-qalb tiegħu. U biex nagħmlu dan,
Ejjew nieħdu s-suġġerimenti eżies Andrew u Etienne. Ejjew nieħdu l-proposta li għamlilna San Pietru fit-tieni qari li smajna. Irrow il-merħla ta' Alla, hekk iridu nagħtu għat-tama lill-merħla ta' Alla, mhux bil-fors, mhux to the role, mhux skont il-job description li għandek bħala assis fejn qiegħed jew fejn se tmur, mhux to the role, mhux bil-fors, mhux bħala dmir, imma bil-qalb, imma bil-qalb. Għaliex, għax din hi l-verità, din hi t-triq, din hi l-ħajja. Din hi l-ħajja, mhux tagħna biss, imma ta' kulħadd. Bil-verità, bil-qalb. Mhux għal baxx jgħidilna San Pietru. Il-problemi kienu dejjem l-istess. Il-flus, il-motivazzjoni ta' ħafna mill-affarijiet li nagħmlu fil-ħajja. U jistgħu sfortunatament isiru wkoll il-motivazzjoni tagħna. Aħna li msejħin biex nagħtu ħajjitna, mhux għal baxx. Mhux għal baxx. Jgħidilna San Pietru. Imma b'ġenerożità kbira. B'ġenerożità kbira. Għaliex? Għax waqt li inti tkun qiegħed tagħti lilek innifsek, int tkun qiegħed tgħix il-ħajja fil-milja tagħha. M'hemmx mod aħjar, m'hemmx mod isbaħ, m'hemmx mod aqwa kif tonfoq tinvesti l-ħajja milli tagħtiha. U dan jurjulna l-mument tal-mewt. Jekk jien investejt ħajti tajt, għamilt l-istajt biex naqdi, biex nagħti lil ħaddieħor, il-mument tal-mewt li huwa qotja terħi lilek innifsek fil-mument tal-mewt, mhux hekk. Titlaq lilek innifsek. Ma tistax iżomm iktar lilek innifsek fil-mument tal-mewt. Huwa isir kontinwazzjoni proprju ta' din is-sejħa vera, reali, għalhekk Ġesu ta' veru li għamlilna għati lilek innifsek. Għati lilek innifsek. Imma jekk jien nagħmel ħajti kollha niġbed, niġbor, naħseb għal rasi. Il-mewt verament se tiġi għalija bħal ħallil xi ħadd li jisraqni u ninduna li ħlejt ħajti. Ħlejt ħajti. Għax fl-aħħar ħajti rid nagħtiha mhix tiegħi. Ikompli San Pietru nikkonkludi. Iraw il-merħla talla mhux billi tikmandawha. Għandu vers tas-sew sabiħ hemm pedagogija sħiħa f'din l-ittra ta' San Pietru ta' kif wieħed jgħix is-saċerdozju, ma mhux biss. Ta' kif wieħed ikun missier ta' familja, tkun om ta' familja. Mhux billi tikmanda, imma billi tanima minn taħt. Tanima. Huwa mudell għalina s-saċerdoti, nanimaw minn ġewwa. Mhux nibbossjaw, nikmandaw minn fuq, minn barra. Imma l-mudell tal-qaddej ejja nagħmlu, inkun l-ewwel wieħed jilli ngħin, ejja naħdmu, inkun l-ewwel wieħed jilli nagħti semi. Dan hu l-mod, dan hu l-istejl li jitlob minna Ġesu. U dan hu li jimlina bil-ħajja. Dan hu li jagħtina il-ferħ ta' veru, il-paċi ta' veru. U dan li nixtieq nawgura lilkom u lilna l-koll il-lejla aħna hawnhekk mixbura għaddel ta' dan il-qaddejs kbir San Ġwan Battista u fis-sena ta' Giuseppi, is-sena ta' San Giuseppe. Ekki li dan kollu għexu nistgħu narawh f'kull episodju, f'kull ġajja tal-ħajja tiegħu fir-relazzjoni ma' Ġesu u ma' Marija. U li ħaħsibu u li fl-umiltà u s-skiet tiegħu li l-missier qallu hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Smajna l-omilija tal-eċċellenza tiegħu Monsignor Anton Tewma Isqof ta' Għawdex, omilija għal din l-ordinazzjoni presbiterali ta' Fra Etienne Gilsin u Andrew Grima, mibnija fuq il-liturġija tal-kelma li smajna tix-xandar qabel Ġesu, it-triq, il-verità, il-ħajja, Pietru, iraw il-merħla f'data fidejkom
mhux li ħbax, mhux billi taħkmu fuqha, imma billi tkunu għaddejja tagħha. Presbiterali, Andrew u Etienne ser jistqarru r-rida tagħhom li jersqu għal dan is-sagrament. Wara dan nitolbu għalihom flimkien mal-qaddisin u mal-Knisja kollha biex il-mulej jiberikhom, iqaddishom u jikkonsagrom ministri tiegħu. Nibqgħu bil-qiegħda. Mela kif smajna f'dik l-introduzzjoni għar-rit tal-ordinazzjoni se jsiru issa l-wedijiet tal-mażulin f'riġlejn l-isqof kif qed naraw fuq l-iskrin tagħna. Eżis Suliedi, qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tal-presbiterat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li titħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom taqdu bla-jeda l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grad tal-presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tiraw il-merħla tal-mulej bħala kooperaturi tajba tal-ordni tal-isfijiet? Iva irrid. Tridu intom taqdu bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandir tal-Evanġelju u fit-tifsir tal-fidi Kattolika? Iva irrid. Tridu intom tiċċelebraw bit-tieba u l-fedeltà il-misteru ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija u s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, għat-tifħir ta' Alla u għat-qaddejs tal-poplu Nisrani? Iva irrid. Tridu intom flimkien miegħi titolbu l-ħnina ta' Alla għal poplu fdat lilkom, intom u tħarsu bla eda il-kmandament li titolbu dejjem? Iva irrid. Tridu intom tinaqdu dejjem aktar ma' Kristu il-qassis il-kbir li tali l-nifsu lil-missier bħala vittma bla teba għalina u li flimkien miegħu tikkonsagraw ruħkom lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin? Iva irrid bl-għajnuna ta' Alla. Issa il-kandidati għall-ordinazzjoni wieħed jersqu aktar qrib tal-isqof f'riġleħ u jagħmlulu il-wedid tagħhom ta' ubidjenza, ta' fedeltà. Etienne, twiet rispett u ubidjenza lill-isqof dioċesan u lis-superjur leġittimu tiegħek? Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala sa tmiem. Andrew, twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi? Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. U issa wara li saret dik il-weda illi fil-każ ta' Diaknu Etienne Gilsin saret ukoll b'rispett lejn is-superjur immedjat tiegħu li huwa l-provinċjal preżentijaw Patrick Colin Sammut. Issa se ssir il-litanija tal-qaddisejn, it-talba tal-Knisja kollha mal-Knisja tas-Sema. Nitolbu ħuti jeżis lill-Alla l-missier li jista' kollox biex fuq dawn il-qaddejja tiegħu li hu ħatar għall-ordni tal-Presbiterat ikattar id-doni tas-sema. Nitolbu flimkien mal-Knisja kollha fuq l-art u fis-sema lill-qaddisejn sabiex jersqu u jaqbżu għal dawn ħotna. Adisa Maria Mala Samikil Anjli Adisa Ta'ala San Juan Battista San Giuseppe
Sampaw, Santa Andrea, San Juan, Santa Maria Maddalena, San Stefano, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Laurens, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, San Massimiliano Colbe, Beati Maltrita al Perù, San Publio, San Girgor, San Piu Hamsa, Sanctum Vistin, Santa Atanasio, San Basilio, San Martin, San Benedetto, San Francisco d'Assisi, San Domingo, Santa Anita Padova, San Bonaventura, San Francisco Saverio, San Juan y Maria Vianney, Sant'Anton Fasani, San Giuseppe da Copertino, San Pascal Bailon, San George Preca, Santa Clara, Santa Catarina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Sant'Elena, Sant'Angela da Foligno, Beato Giovanni Duscotu, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, Atti Sincolata Alla, Urihni Namana, L'incarnazioni tiek, bil-mewt u l-qawmi tiek, bil-miġja tal-Ispirtu Santu, Midi
il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek. Birek dawn il-magħżunin tiegħek. Birek u qaddes dawn il-magħżunin tiegħek. Birek qaddes u jikkonsagra dawn il-magħżunin tiegħek. Ibad ħaddiema ġodda għal ħsad tiegħek. Ħati paċi u ftehim tassew lill-popli kollha. Uri ħnina ma' kull min hu imġarrab. Għawina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ġesu iben Alla l-ħaj. Kristus maħana. Kristu il-qattal taħana. Kristu il-qattal Ismana nitolbuk mulej Alla tagħna u sawwab il-barka tal-Ispirtu Santu u l-grazzja tas-saċerdozju fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna qegħdin inresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikunu konsagrati. Ibqa' tihom dejjem u bil-kotra dak li qed tagħtihom issa bi Kristu Sidna. Amen. Wara li smajna li l-qaddisin jiġu invokati, fost l-oħrajn smajna anki l-lista ta' qaddisin mill-Ordni Franġiskan, qaddisin marbuta ma' dawn iż-żewġ kandidati għall-ordinazzjoni. Issa jiġi wieħed mill-momenti kostituttivi tar-rit tal-ordinazzjoni li huwa it-tqejjed tal-idejn, mument tassew għażiż li sqof fiskiet ipoġġi idejh fuq ras il-kandidati. L-ewwel id-diaknu Etienne Gilson u dritt warah id-diaknu Andrew Grima. L-Ispirtu Santu bil-qawwa kollha tiegħu jinżel fuq dawn ħutna biex jagħnihom bil-grazzja tal-ordni tal-Presbiterat. Wara li jagħmel dan l-isqof, jagħmlu hekk ukoll il-Presbiteri kollha preżenti. Waqt li jsir dan, il-kant li sejjer jitkanta huwa invokazzjoni sħiħa l-Ispirtu Santu. Il-kor jikanta il-Veni Creator Spiritus, ejja Spiritus Santu. Spiritus,
Waqt dan il-moment għażiż li fih ikompli it-tqejt tal-idejn is-saċerdoti li jitilgħu fuq il-presbiterju fejn jinsabu arkubtejhom iż-żewġ ordinandi u huma wkoll qiegħdu idejhom fuq rashom. Aħna wkoll nitolbu l-Ispiritu Santu biex jinżel fuq dawn ħutna u jqaddishom bil-grazzja tiegħu illi tqaddes u tikkonsagra. Infakrukom illi dinja xandira diretta mir-rotunda arċipretali ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex illi il-lejla saret il-post qaddis illi fih qed jilqa' lil din il-miġema sabiħa għall-ordinazzjoni presbiterali ta' Patri Etienne Gilson, Franġiskan konventwal u Djaknu Andrew Grima. Nitolbu għalihom nakkumpanjawhom bil-ferħ tal-qalb tagħna, bit-talb li joħroġ anke minn fomna flimkien mal-kant tal-kor, invokazzjoni lill-Ispiritu Santu biex iqawwi lil dawn iż-żewġ ħutna fl-ordni tal-Presbiterat. Spiritus
il-ġest sabiħ u sinifikattiv ta' tqejt tal-idejn. Fir-rit tal-ordinazzjoni presbiterali tiġi it-talba konsagratorja. L-isqof jgħid talba kemm xejn twila illi fija wkoll ir-rakkont tal-istituzzjoni ta' twaqqif ta' dan is-sagrament tal-ordni sagri fl-oriġni bibliku tiegħu. U għalhekk ejjew niggustaw kull sillaba kważi ta' din it-talba sabiħa li nisimgħuha biss f'okkażjonijiet straordinarji bħal huma din tal-lejla. Talba esplikattiva, jiġifieri fiha nfisha turi wkoll it-tifsira teoloġika ta' dan is-sagrament. Fil-fatt is-sara se naraw lil dawn iż-żewġ ħutna jersqu quddiem l-isqof għal din it-talba konsagratorja. Kun magħna mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Minnek id-dinjità li għandu kull bniedem. Int qassam il-grazzi kollha. Bih kollox jimxi l-qudiem, kollox jitqawwa. Int biex issawwar poplu saċerdotali fiħdanu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, tqassam f'ordnijiet diversi il-ministeri ta' Kristu ibnek. Sa minn żmien il-patt il-qadim briti mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kottru. U għalhekk meta qed lil Mosew lil Aaron biex imexxu u jqazzu l-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grat inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inċerriet l-ispirtu ta' Mosè fir-roħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bl-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll inċerriet fuq qoli ta' Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm qatt biżżejjed ta' qassisejn skont il-liġi għas-sakrifiċċji fis-santwarju li kienu xbija u del tal-ġejt li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad missier qaddis. Intbagħat fid-dinja lil ibnek lil Ġesu l-Apostlu u l-qassis il-kbir ta' reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqadsejn fil-verità u żidilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru u jwettqu il-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dajfejn kif aħna għatina n-nies li neħtieġu biex jenuna. Aħna naqdu s-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox, id-dinjità tal-ordni tal-presbiterat lil dawn il-qaddejja tiegħek. Ġeddet fihom l-ispirtu tal-qdusija. Għamelu Alla li jilqgħu minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad, jożżuh u jżommuh għal dejjem u bl-eżempju ta' ħajjithom idaħlu ir-rażan fl-imġiba. Jalla jkunu ħaddiema tajbejn li jaħdmu jitfejt mal-ordni tagħna biex it-tagħlim tal-Vanġelu bix-xandir tagħhom jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmin u jasal satru fl-art kollha. Ħajkunu flimkien magħna amministraturi fidili tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasil ta' twelid ġdid fil-Mamudija u jkollu l-ikel tar-roħ mill-artal tiegħek. U l-midinbejn jiksbu mill-ġdejt il-ħbiberija miegħek u l-morda serħan u faraġġ fil-mar tagħhom. Ħaj jissieħbu magħna biex jitolbuk tħenna l-poplu fdat lilhom u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemgħu il-koll flimkien fi Kristu u jsiru l-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
issa qudiemna li żewġ kandidati jiġu imlibsa lill-bies presbiterali. Dan huwa l-ewwel minn serje ta' ġesti li jistgħu jissejħu riti esplikattivi. Ġifieri qed naraw qudiemna jiġri anke permezz ta' sinjali dak li jfisser il-Ministeru Saċerdotali. Fra Etienne ġie imlibes minn kuġin tiegħu Patri Joe Mamo u mill-gwardjan tal-komunità tiegħu Patri Joe Sherry, waqt li id-djaknu Andrew Grima ġie imlibes mill-kappillan tal-parroċċja tiegħu ta' San Lawrence, Father Charles Sultana, u il-vigarju parrokjali Father Anthony Bajjada. Ġew imlibsa il-pjaneta li hija l-libsa tas-saċerdot waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa u anke l-istola madwarhom. U niġu għal moment ieħor għażiż ħafna li huwa dak tad-dilka tal-idejn anke flimkien mat-talb illi sejrin nisimgħu. Il-mulej Ġesu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa. Iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sakrifiċċju lill-Alla. Il-mulej Ġesu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa. Iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sakrifiċċju lill-Alla. Iż-żejt illi bih ġew midluka l-idejn tas-saċerdoti l-ġodda u għaż-żejt illi ġie konsagrat is-sena l-oħra fl-ordinazzjoni presbiterali li fija kien saru djakni dawn iż-żewġ ħutna. Għax fatt interessanti hu li din is-sena il-dberik ta' żjud fid-djoċesi ta' Għawdex għadu ma sarx u se jsir fil-20 ta' Mejju illi ġej. Ġifieri qed jintuża unikament u storikament iż-żejt li bih kienu diġà ġew midluka l-presbiteri ġodda is-sena l-oħra. Il-kor qed ikanta żejt li jikkonsagra waqt li ż-żewġ presbiteri jinżlu għand il-ġenituri tagħhom biex jimsħulhom idejhom. U issa loti tal-ħobs u l-imbit, il-kalċi u l-patena. L-offerta tal-poplu qaddejs li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu.
Aziz Endru, ilqa l-offerta tal-poplu qaddejs li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. U issa se nassistu wkoll għall-lotja tal-paċi. Lotja tal-paċi li qed tingħata liż-żewġ presbiteri l-ġodda li normalment tingħata wkoll mill-presbiteri kollha preżenti imma minħabba restrizzjonijiet tal-COVID qed tingħata biss lilhom. Il-kor issa sejjer ikanta innu li ġib l-isem ħaġa sabiħa u ħelwa. L-arranġament huwa ta' Marjella Spiteri Ċefaj. Il-paċi qed tingħata wkoll lill-familjari u fil-fatt l-isqof qiegħed jippreżenta lil dawn iż-żewġ presbiteri ġodda lilna lkoll. Jintem ir-rit tal-ordinazzjoni u l-qudiesa tkompli mill-ewwel bir-rit tal-offertorju li daħalna fil-liturġija Ewkaristika. Il-kor ikanta issa l-innu mulej fidejk. Għall-ewwel darba f'din il-parti tal-qudiesa serin jikkonċelebraw il-presbiteri l-ġodda. Mulej
f'dan il-moment l-inċensazzjoni mhux biss tal-altar imma wkoll tal-presbiteri l-ġodda l-isqof resaq fuq quddiem kull wieħed miż-żewġ presbiteri l-ġodda u qiegħed jinċenshom. L-inċensazzjoni hija sinjal ta' rispett u qima lejn il-persuna tal-presbiteri l-ġodda li issa saru għaddejja tal-poplu Alla fl-ordni tal-presbiterat. Tkompli il-qudiesa anki issa bil-kanoni Ruman l-ewwel talba Ewkaristika illi fija kif semmejt aktar kmieni sejrin jikkonċelebraw għall-ewwel darba Fader Etienne u Fader Andrew bħala saċerdoti ġodda konsagrati mhux biss għal din il-Knisja lokali imma għall-Knisja universali. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, intrid li s-saċerdoti tiegħek jaqdu l-artal imqazza u lil poplu tiegħek. Għamel li bis-saħħa tas-sakrifiċċju li sejrin nofrulek, is-servizz tagħhom ikun dejjem jogħġbok u fil-Knisja tiegħek jibqa' jagħmel frott li jibqa' l dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bitqejjed tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba l-poplu qaddis tiegħek. Jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jatuk dejjem xieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Gloria tal
Missier ħanin, mitċokontana li tolbuk, bibnek Ġesu Kristu sitna, ilqa u birek daw l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhom lok l-ewwel net tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika. Għatija slim, ħarisa, aqqada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Il-Kardinal Marju, l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-Isqfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u Kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna, intaf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, l-arus tagħha San Ġusepp, u tal-apostlu u l-martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Danjan. U tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti tat-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fis-sem il-qaddejja tiegħek li jogħġbok tressa għall-ordni tal-Presbiterat. Fil-ħnina tiegħek ħarsilhom id-don li tajthom. U għamel li blajnuna tiegħek jaqdu sewwa u bil-frott l-uffiċċju li jint għażilthom għalih bi Kristu Sidna. Amen. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisha il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U għaw il-lejl qabel ma bata ħajl ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Ratlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla, ħa dan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Reġa' rat il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna u namlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba. Il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, il-qaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek qabel, is-sakrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sakrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sakrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċċo kontana nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna li jom mulej, u għati li l-om u li daw kolla li jistriħu fi Kristu, Elena, id-dawl u slim. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin, l-apostli u l-martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija Barnaba, Injazju Alessandru, Marcellinu Pietru, Felicita Perpetua, Agata Lucia, Agnese Cecilia Anastasia u l-qaddisin tiegħek kollha. Daħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub
u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, tħares lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija. Inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom, eżis telespettaturi u intom li qegħdin isseguna permezz tal-medja soċjali. Il-paċi li mill-ġdid l-isqof jagħti lill-Presbiteri l-ġodda u ma jinżlu biex jagħtuha lill-familjari tagħhom preżenti hawnhekk quddiem-net. Anu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejn. Għad qarbin nitolbukom Wieħed mid-dmirijiet illi għandu s-saċerdot huwa dak illi jiċċelebra l-Ewkaristija jaqsam il-ħobs fuq l-altar biex jitqassam lil poplu ta' Alla. Iwasslu wkoll ant il-morda u l-anzjani illi f'dan il-mument b'mod partikolari fihom niftakru u dawk illi għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux jerisqu biex jitqarbnu. F'dan il-mument inħeġġukom biex nagħmlu it-qarbina tax-xewqa fil-qalb tagħna. Nuru lil mulej ix-xewqa imħeġġa tagħna illi m'għandhomux ma nirċevuh. Ġesu Ewkaristija jidħol fid-djar fil-familji tagħna, speċjalment fejn hemm il-problemi, il-mart u l-inkwiet. U għal dawn iż-żewġ saċerdoti lil Ġesu Ewkaristija nitolbuh li jkunu dejjem għaddejja fidili tas-sagrament imqaddes tal-altar. Il-kor issa ikanta dan l-innu sabiħ illi huwa kliem ta' San Franġesk, Alto e glorioso Dio. Che
l-aktar oli u glorjuż, dawwa l-idlamijiet tal-qalb tiegħi, sawwab fija fi diretta, tama ċerta u mħabba perfetta. Għatini mulej li nħoss u nara flilek biex nagħmel dejjem irrida vera u mqazza tiegħek. Il-kliem imprezzabbli tal-fqajjar tas-Sisi illi ħabb lil mulej fuq kull ħaġa oħra illi għamel minn ħajtu għotja sħiħa lis-Salvatur. Ninaqdu ma dan il-kliem tiegħu biex nitolbu l-mulej ħarisna u jkun tassew iċ-ċentru tal-ħajja tagħna. L-innu li jmiss f'dan il-mument ta' tqarbin il-ħobs tal-ħajja ġdida. nitolbu. Għamel mulej li din il-vitma qaddisa li aħna offrejnielek u li bijat qarbinna tqaddes is-saċerdoti u l-qaddejja tiegħek kollha biex ikunu dejjem maquda miegħek fl-imħabba u jistħoqilhom jaqdu kif jixraqlek bi Kristu Sidna. Noqogħdu bil-qiegħda. Infakrukom Fuq talba tal-isqof innifsu f'dan il-mument iż-żewġ saċerdoti il-ġedda se jgħaddu il-messaġġ tagħhom. Is-saċerdoti ġodda Andrew u Etienne ser iħallulna l-messaġġi tagħhom. Kollox beda fit-2 ta' Diċembru tal-1984 dawk li jafuni li ma ħadd żball fil-birthday. Imma fjum il-Mamudija. Papa Franġisku
qiegħed jinsisti ħafna biex aħna niftakru f'dan il-jum. Ngħidilkom il-verità kelli mur niċċekkja metu. Imma xtaqt li tkun ġurnata li tibqa' mfakra f'qalbi u f'qalbkom. Ħafna drabi laqqas nindunaw il-mixja tagħna kif tiżvolġi u dan nista' ngħidu bl-esperjenza. 20 sen ilu kif qed anki l-bieraħ u nibqa' ntennija matul din is-sena kollha, il-mulej jogħġbu jsejjaħli biex inkun jew aħjar nibda il-mixja tiegħi bħala Franġiskan. 20 sena wara hawn aħna. F'dawn l-20 sena hemm ħafna persuni li nixtieq nirringrazzja u jekk noqgħod insemmihom kollha nisbħu għada filgħodu, imma żgur li ħafna minnkom qegħdin hawnhekk jew nkella qegħdin isseguna permezz tal-mezzi tax-xandir. Nirringrazzja wkoll lil dawk għalkemm mhux se jifhmuni bil-lingwa Taljana li mill-Italja qegħdin issegwu dan il-mument. Nixtieq fisem il-provinċjal u l-provinċja nirringrazzja lilkom eżiżawċin, mod partikolari lill-eċċellenza tiegħu Anton Tewma, lill-Kardinal Mario Greco lis-seminarju u lilkom eżiż Awċin lil qajtuni 6 snin ilu biex bdejt din il-mixja. Nixtieq b'mod partikolari nirringrazzja lis-seminarju lil Father Richard, kien hemm Father Gabriel, Father Alex, Father Samuel u t-tim kollu li ma jispiċċa qatt fosthom ħafna saċerdoti li għaddew minn qudiemna biex ħalmuna u żgur dak it-tagħlim li tawni ser jibqa' f'ħajti kollha. Nirringrazzja lil Alla ta' dak kollu li għamel miegħi. Issa l-miegħid għamel ġubijiet kbar u naħseb illum qegħdin taraw dawn l-ġubijiet kbar mhux għax jiena fini mhux ħażin imma għax kieku ma kienx il-mulej żgur minix hawnhekk. Jiena di karattru naqta' ħafna qalbi u għalhekk nagħmel kuraġġ lil dawk iż-żgħażagħ li forsi f'dan il-mument qegħdin insibuha diffiċli biex jirrispondu għas-sejħa tal-mulej. Taqtawx qalbukom. Il-mulej żgur se jgħinkom biex taslu twettqu il-proġett tiegħu. Patria Etienne Gilson inwieled fl-1984. Fl-2001 beda l-mixja reliġjuża tiegħu ilu mill-2015 fil-komunità Franġiskana konventwali fir-Rabat Għawdex. Sentiment li jaqadna l-koll f'dan moment u għal-ferħ. U għal-ferħ u ringrazzjament ta' dak kollu li l-mulej għamel fil-ħajja tagħna, fil-ħajja tiegħi, fil-ħajja ta' Etienne, però anke fil-ħajja ta' kull wieħed waħda minna. Żgur li rrid nirringrazzja lil dak kollha li kienu parti mill-ħajja tiegħi u jien l-istess bħala Etienne ma nistax insemmihom kollha, però nirringrazzjahom minn hawn. B'mod speċjali però ħalluni nirringrazzja u nagħmel ringrazzjament partikolari lill-Kardinal Mario Grek li taħtu ġejt aċċettat fis-seminarju u l-isqof Anton lilek Eċċellenza li komplajt turini u tkun sosten miegħi fil-mixja tiegħi. Nirringrazzja lil Father Richard, ir-rettur, u retturi l-oħra li taħtom għext il-formazzjoni tiegħi fis-seminarju, magħhom is-superjuri l-oħra u anke s-sisters hawn preżenti. Grazzi tal-preżenza tagħkom hawn u grazzi wkoll tal-preżenza tagħkom fis-seminarju, lill-ħaddiema u lill-helpers. Fuq is-santa li għandkom fil-bankijiet hemm il-frażi li tgħid mhux intom għażiltu lili imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Nistqar magħkom li din hija l-esperjenza li qed ngħix bħalissa. U għall-mulej li minkejja l-ħafna difetti li għandi għax iħobbni għażilni biex inkun strument fil-għalqa tiegħu. F'dan moment kif diġà qed ma nistax ma nesprimix il-ferħ tiegħi għadda l-imħabba tant kbira li għadna kemm iċċelebrajna hawn il-lejla. Quddiem sejħa bħal din nara fiċ-ċokon tiegħi. U llum waqt iċ-ċelebrazzjoni nistqar magħkom li jgħix l-esperjenza ta' Marija quddiem is-sejħa tal-mulej permezz tal-Anġlu. Kif ikun dan? Din kienet domanda li matul dil-ġimgħa mod partikolari kienet il-ħin kollu tiġi f'moħħi u f'qalbi. Kif ikun dan? Però Marija wara din domanda tagħmel ġest ta' fiduċja u ta' fidi falla. U tgħidlu ara jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kemmtek.
U eżisti din hija r-risposta tiegħi lejla qudiem din is-sejħa li l-mulej qed jagħmilli. Hawn jien il-qaddej tal-mulej, ħajsir minni skont kemmtek. Fl-istess waqt nagħmel talba ħerqana biex il-mulej Ġesu jagħtini l-grazzja li qalbi tkun dejjem miftuħa għalih, propju biex din ir-relazzjoni tkompli tkun tikber u tiġi purifikata. Ħalli nerġa' nġeddet kull jum l-hawn jien lil-lejla nis-silt. Qudiem kull sejħa fl-Iskrittura element komuni huwa l-biża' u nistqar magħkom anke dan qed nesperjenzah. Però fl-istess waqt konvint mill-imħabba u l-ħnina tal-Alla u konvint ukoll mill-kelma li jagħtini l-mulej Ġesu. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Huwa proprju dan il-fatt, din il-kelma ta' Ġesu li tagħmel li kuraġġ, konxju li l-mulej Ġesu qatt ma ħallini waħdi. Nagħlaq dan il-ħsieb tiegħi billi bħal Etjen lil dawk li din jisimgħuni hawn fil-Knisja, lil dawk li din jisimgħuni permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni ngħidilkom jekk idin tħossu li l-mulej tisejħilkom, tibżgħux, tgħidulux le. Ftakru l-mulej ħajkun magħkom. Din is-sejħa mhix ġejja minnkom imma hija mogħtija lilkom. Għax mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Don Andrew Grima mill-parroċċa ta' San Lawrenz imwieled fl-1994 fl-aħħar sena qiegħed jwettaq studju tiegħu kif ukoll ħidma pastorali fil-parroċċa ta' Santa Luċija f'Ruma. Itnelli huma sejħa anke lilkom li tinsabu fi djarkom, il-ministeru tagħhom li se jitwettaq issa fostna imma wkoll fid-dinja kollha kull fejn jiġu mitluba. U issa l-barka solenni tal-aħħar mill-isqof. Alla li waqqaf u jmexxi l-Knisja iħariskom dejjem bil-grazzja tiegħu biex bil-fedeltà kollha taqdu l-Ministeru ta' Presbiteri. Amen. Jagħmilkom għaddejja u xut fid-dinja tal-imħabba u l-verità tiegħu u ministri fidili tar-rikonċiljazzjoni. Amen. U jagħmilkom tas-sew rajja li tagħtu lil fidili il-ħobs ħaj, il-kelma tal-ħajja biex dejjem aktar jikbru fl-għaqda tal-ġisem ta' Kristu. Amen. U lilkom il-koll li tinsabu ġburin hawn flimkien, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Wara dik l-antifona Marjana ta' żmien lejt lill-omna Marija, se ntemmu din iċ-ċelebrazzjoni b'innu ieħor Marjan miktub propju għal dan iż-żmien tal-pandemija, Marija mill-Mart ħarisna.
ekku eżis telespettaturi li segwejtuna għal dawn is-satejn li għaddew nirringrazzjawkom illi bqajtu magħna, ċelebrazzjoni pjuttost twila imma rikka fil-liturġija tagħha, speċjalment ir-rit tal-ordinazzjoni li xandarnilkom fuq dawn il-mezzi tal-komunikazzjoni, xandir ta' Dioċesi ta' Għawdex. Grazzi wkoll lilkom li naqadtu magħna permezz ta' Shake Television, ta' Radio Marija, radijiet oħrajn parrokjali. Xtaqna li nwasslu fi djarkom f'dan iż-żmien partikolari li għaddejjem minnu il-ġmiel tal-vokazzjonijiet, il-ġmiel tas-saċerdozju kemm hu sabiħ illi nistgħu nifirħu llejla il-Knisja kollha mhux biss dik f'Għawdex u f'Malta li għandna żewġ presbiteri ġodda, il-Franġiskan konventwal Patri Etienne Gilson kif ukoll Father Andrew Grima mill-parroċċa ta' San Lawrenz. U affer kbir ukoll għal patrijiet Franġiskani konventwali illi għandhom preżenza sabiħa f'pajjiżna permezz tal-konventi tagħhom. Kollox 3 parroċċi f'Malta u 4 konventi oħra fosthom wieħed f'Għawdex fil-gżira tagħna fejn kollox din il-komunità tal-patrijiet tiġbar iktar minn 30 membru. Aħna nitolbu għal iktar vokazzjonijiet mhux biss mill-parroċċi tagħna imma wkoll fih dan l-ordnijiet reliġjużi fosthom il-fraternitajiet Franġiskani. Aħna issa nixtiequ nagħtukom appuntament biex issegwuna fuq il-mezzi soċjali tagħna għal-Lezzjo Divina ta' nhar il-Ħadd illi ġej jumejn oħra fejn Dunne Di Vella se jmexxi riflessjoni tal-Lezzjo Divina għal 5 ħadd fi żmien qaddis tal-Għid. L-animazzjoni tal-liturġija tal-lejla kienet fidejn il-Kor Dioċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Ġiet esegwita l-Qudiesa Misericordja ta' Dun Joseph Kurmi u diversi jinnijiet sbieħ li l-Kor ħejja għal din l-okkażjoni. Ma nixtieqx nagħlaq din ix-xandira tal-lejla u ma nirringrazzjax minn qalbi lil dawk li għamluha possibbli. ċefaj Audiovisuals illi jakkumpanjawna f'ħafna mis-servizzi illi nkunu qegħdin nagħtu u nixtieq nirringrazzjahom pubblikament ta' dak kollu li għamlu sabiex inwaslulkom b'mod professjonali dawn ix-xandiriet. Jiena Francesco Pijottart ma tfadalli xejn li nixtieqilkom serata tajba u se nħallukom billi ndewqukom filma ġdid illi Dioċesi ta' Għawdex qed tipproduċi propju f'din is-sena Giuseppina u li minn għada tkunu tistgħu issegwuh fuq il-mezzi soċjali, fuq il-paġni soċjali tagħna. Innu li jġib l-isem O San Giuseppe, tradott tal-Malti minn Monsinjur Carm Gauci u mwassal lilkom interpretat mill-Kor Dioċesan taż-Żgħażagħ. Niddedikawh lil San Giuseppe, niddedikawh lil dawk kollha li jġibu ismu għada, anzi pitada, nibdew ix-xahar ta' Mejju li niftħuh bil-jum dedikat lilu, San Giuseppe ħaddiem. Lilu nitolbu biex jipproteġi lill-Knisja kollha, imma b'mod partikolari lil dawn iż-żewġ saċerdoti ġodda, Patri Etienne Gilson u Dun Andrew Grima. Għalhekk għalikom eżis għall-ewwel darba sabiex tistgħu tgawduh dan il-video bil-kant sabiħ tal-innu O San Giuseppe, il-lejla tajba. San Giuseppe, parus tal-Verġni mbirka, jimsejja biex bena l-għatiħu ħsib, bit-talba dmuħan f'riġlik, jinfittxu dak li jrid, dejjem f'qalbna biex nozzu lil Ġesu. O San Giuseppe, patrun tal-Knisja kollha, ir-raġel ġo